Il-proċess tax-xogħol kien meta qalu li bija l-ewwel ħaġa dil-biċċa xogħol. L-ewwel biċċa ġeħtaras li kellna biex narmaw biex naslu għall-Makka u naħdmu fil-kumdità huwa l-scaffolding. Mara li għaddejna dak il-proċess tal-scaffolding u wasalna magħha beda t-tindif għax sibna li kienet miksija kollha bir-ramel u s-sument. U meta badna naħħu l-kisi sibna li kellha ħxuna ħafna li tista' tiġġarraf meta jitnaħħa dak il-materjal kollu minn fuqha. Beda proċess ieħor ta' armar biex tintrifet, structural scaffolding biex tintrifet biex aħna naħħu s-siment ma taqgħanniex. Naddaf is-siment u sibna li ma kienx baqa' ġebel kapaċi li jiġi salvat li jerġa' jitpoġġa lura u provajna ħeżżu il-mollijiet dak il-ħin, id-design tagħha naraw kif inhu qabel ma żarmajnija u ma stajniex insibu tarf tant kemm kienet deterjorata. Kienet ħafna deterjorata. Wara dak il-proċess iddeċiżajna li ħattajnija kollha bl-idejn, ġebla u postajnija kollha qriba skont il-filata kif kienet impoġġija. Wara li poġġejnija ġejna qbadna ħitus mal-art. Għazdetnija mill-bidu stajna nieħdu ċertu qisien. Ħażin ħadnihom irnaxxielna. Irnaxxielna naqtaw xi mollijiet, ġie ġebel, ordnajna ġebel għalija u beda il-proċess ta' tqijajt. Irfidna l-biċċa, ħallejna biċċa l-oriġinali għax kienet passabbli b'xi mod. U imma ridna nagħmlu x'intervent fil-koxox biex jiżammu l-blajjed għax il-koxox kienu mikuli u l-blajjed kienu inarja. Ma kienu jmissu ma xejn kien hemm ċans li jġarbu wkoll. Imma bil-proċess li għamilna qabel ma bdejna l-gardjola proprja irfidnija u ġibnija sewwa qabel. Imbagħad badna naqtaw il-ġebel u ntallaw bil-mod mollijiet u naħdmu l-ġebel, il-vażi. Mollijiet u naħdmu l-vażi u npoġġu filata. Noħdu mollijiet ta' filata u nerġa' nieħdu mollijiet ta' filata ta' wara. Dejjem fil-proċess dejjem tittieħu l-mollijiet kull filata. Bdejna nieħdu mollijiet kull filata biex jaqablu x-xogħol.